Il-poplu fil-Filippini mill-ġdid taw dimostrazzjonijiet ta' fidi rari permezz ta' ritwali tradizzjonali għal-ġimgħa l-kbira li jinvolvu li flagellar b'numru ta' persuni penitenti jissalbu bħal espressjoni ta' ndiema n-nuqqasijiet tagħhom. Il-Filippini u l-aktar pajjiż tal-Asja li jipprattika l-Kattoliċiżmu b'mod konservattiv u r-ritwali ta' dmija jsiru bħal espressjoni irrevokabbli ta' devozzjoni li tul is-snin saret famuża wkoll bħala attrazzjoni turistika. Madwar 80% ta' residenti fil-Filippini huma Kattoliċi u dan u l-wirt ta' mijiet ta' snin ta' tmexxija kolonjali minn Spanja. Intant mijiet ta' nies fl-aħħar sigħat flagellaw lilhom infushom inkellu żaw il-ħġieġ biex iħallu l-feriti fuq ġisimhom bħala att ta' penitenza. Fl-istess ħin tal-anqas 10 persuni ssalbu bl-imsiemer taħt ix-xemx tiżreġ u quddiem folol kbar ta' nies. B'dan ir-ritwal isir fil-villaġġi madwar il-belt ta' San Fernando lejn it-tramuntana ta' Manila. Il-Knisja Kattolika ma tapprovax dawn ir-ritwali intensivi iżda ħafna Filippini huma konvinti li l-flagell u espressjonijiet oħra estremi tad-devozzjoni huma mezz xieraq biex ipattu għal tnobbietom. Sadattant l-uffiċjali tal-Knisja, inkluża l-Konferenza tal-Isfijiet tal-Filippini, jgħidu li d-devoti għandhom qattaw dawn il-jiem bil-kwiet u r-riflessjoni aktar milli jintilfu f'dawn l-ispettakli primittivi. Intant il-Papa Franġisku żamm tradizzjoni ta' kull sena fejn ħasel u anke bies riġlejn il-ħabsin bħala turija tu umiltà u mħabba lejn il-proxmu. Il-tradizzjoni ta' ħamis ix-xirka din is-sena saret fil-faċilità korrettiva ta' Velletri lejn in-nofsinhar ta' Ruma u fejn il-Papa ċċelebra l-Qudies u ddawwar mal-kumpless mill-uffiċjali. Dan waqt li l-kap tal-Kattoliċi ddiskuta mal-ħabsin u sama wħud mill-problemi tagħhom.